Hello tfal, jiena u Bobo erġajna ninsabu magħkom. Tajjeb, ħa nispjegalkom daqsxejn l-attività li għandna preparata għalikom illum. Għall-attività tal-lum ħajkolkom bżonn 4 kontenituri. Issa użaw kontenituri milli għandkom id-dar. Fuq il-kontenituri għandi numru miktub. Fuq dan għandi n-numru 2, n-numru 3, n-numru 4 u n-numru 5. Se jkolli bżonn ukoll diversi stampi. Intom tistgħu issibu stampi mir-rivisti li tirċivu d-dar, ġifieri mill-magazines, u tqasqsuhom u jkollkom stampi bil-kulur lesti. Tajjeb, ħajkolli bżonn ukoll borza. Mela ħanibdew Bobo nilagħbu l-logħba flimkien. Ħanibda billi nitfa' l-istampi li għandi fil-borza. Issa, ħanħawwad ftit, ħantilla stampa Bobo u inti tgħidli x'inhi u kemm fiha ittri. U mbagħad skont in-numru ta' ittri nażlu l-kontenitur li se npoġġuha fih. Mela, tajjeb. Bobo, għandi din. X'inhi din, Bobo? Pala. Bravo, pala, proset. Issa, għajli daqsxejn x'itri fiha il-kelma pala. Bravo, proset. Kemm fiha ittri Bobo? 2, 3, 4 jew 5? 4. Proset Bobo, mela rrid nitfaħħa fil-kontenitur numru 4. Ħantella oħra. Din Bobo, ħareżaq xejn liha. Taf x'ngħidula? Dar. Proset, dar. X'inhu huma l-ittri ta' dar? Dar. Re. Proset. Kemm fiha ittri Bobo dar mela? Fiha żewġ ittri, 3, 4 jew 5? 3. Proset mela l-istampa tad-dar ħanpoġġiha fil-kontenitur fejn għandi n-numru 3. U l-logħba tkompli tintlab hekk. Kull darba li ttellaw stampa taraw x'inhi u kemm fiha ħsejjes. U intom tpoġġuha fil-kontenitur it-tajjeb. Nispera li din l-logħba oġbitkom u ħadd gost tilagħbuha kif għamilna jiena u Bobo. U minn hawnhekk ngħidilkom saħħa jiena Miss Klera Zoppardi nerġa' niltaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla.